Huwa ta' pjaċir kbir għalija li f'dan il-jum qaddis tal-miliet noffrilkom l-isbaħ xewqat tiegħi. Kemm ħaġa sabiħa li nifhmu eżattament x'aħna ngħidu lil xulxin meta nsellmu lil xulxin f'dawn il-jiem qaddisa il-miliet it-tajjeb. Qed infakru twelid ta' tarbija, qed infakru it-twelid ta' Alla li sar bniedem għalija u għalik. Meta aħna fid-djar tagħna, fil-pjazzett tagħna, fil-knejjes tagħna, narmaw il-presepju, il-maxtura, aħna nkunu qed nagħmlu att ta' fidi li dik it-tarbija fi ġbija ħelwa huwa Alla imħabba magħmul bniedem. F'maxtura għaliex ma kienx hemm post għalih fil-lukanda jgħidilna il-Vanġelu u ommu welditu far. Fisqitu u qeditu f'maxtura. Giuseppi min jaf kemm tħabad biex jisib post iktar adattat. Imma is-sinjal tal-maxtura huwa li u għalik sinjal ta' faraġġ. Il-mulej lest jitwielet f'kull ambjent biex ikun qrib tagħna, qrib tiegħi, qrib tiegħek. U llum iridu naħsbu ftit kif nistgħu aħna wkoll nagħmlu hekk lil xulxin. Għaliex l-isem li jingħata huwa Alla Salvatur, imma wkoll Emanuel, Alla magħna. Kif nistgħu aħna dak li nagħmlu b'dak li ngħidu b'dak li naħsbu fil-miliet inkunu tassew qrib xulxin. Dan il-ħsieb iwassalni wkoll għal sinifikat profond li l-istudjużi jagħtu li l-isem pajjiżna. Jgħidulna li Malta, l-isem Malta, ġej mill-Feniċju Malat li tfisser port ta' Ken, post sikur. Imma dan il-Ken aħna nsibuh fil-qalb tagħna l xulxin. Kemm tkun ħaġa sabiħa li Malta tagħna tgħix il-vokazzjoni li hemm fisimha li tkun post ta' Ken għal min jgħix fiha u għal min iħabbat fuq il-bibien ta' qalba. Nistgħu aħna f'dan l-istaġun sabiħ ta' festi, ta' ferħ, ta' għoża ninsew il-xaħat minn fostna. Nixtieq insellem in-nies li forsi ma tantx naħsbu fuqhom, dawk li qegħdin fil-faċilità korrettiva ta' Kordin, dawk li qegħdin fl-isptarijiet, f'istituzzjonijiet oħra, l-anzjani tagħna f'tant djar fejn isibu għoża iva, imma jista' jkun li jħossuhom ftit weħidhom dawn il-ġranet. Tajjeb niftakru f'dawk li forsi waqgħu f'xi vizzju, qed jippruvaw isibu l-era tagħhom f'xi ħaġa li minflok tibnihom tkissirhom. Dawk huma parti mill-familja tagħna. Iridu nkunu qrib tagħhom. Mhux niffaċilitaw il-vizzju tagħhom, imma naħdmu biex bl-għoża ta' bejnietna Malta tkun tassew ta' Ken għal kull min jgħix fuqha. U f'isem it-tarbija ta' Betlem li ma sabitx post f'dan il-lejl qaddis fil-lukanda. Kif nistgħu aħna min iħabbat fuq il-bib ta' xtutna ngħidulu fulab. M'għandniex post. Possibbli m'għandniex post.
jew inkella m'hemmx post fil-qalb tagħna. Kelma oħra li jgħidilna l-istudjużi li tfakkarna fl-isem ta' Malta huwa l-għasel. Ħafna studjużi jgħidu li l-isem Malta ġej minn l-għasel, mill-ħlewwa tal-għasel li kien jiġi prodott bi kwantitajiet kbar u għadu sal-lum grazzi Alla fuq il-gżejjer tagħna ta' Malta u Għawdex. L-għasel huwa xogħol il-bżulija tan-naħla. Imma n-naħla ma tistax tagħmel l-għasel mingħajr il-fjuri tal-kampanja. L-għasel huwa espressjoni tal-armonija fil-ħolqien. Kemm ħaġa sabiħa li Malta tkompli tgħix il-vokazzjoni ta' dan is-sinifikat profond tal-isem tagħha billi tkun ukoll ambjent fejn il-laħla tkun tista' tkompli tagħmel l-għasel tagħha. U allura dan ifisser li għandna bżonn nieħdu ħsieb l-ambjent li tant huwa neċessarju biex ikonna l-għasel bnin li tant jagħmilna kburin. Imma l-għasel mhuwiex biss tan-naħla, hemm l-għasel tal-kelma ħelwa li tinfet fil-qalb ta' min jisemek u tagħmillu l-kuraġġ tagħtih ftit faraġġ. Kemm impoġġu għaġtu u velenu kultant fil-klim tagħna u fuq is-social media, kemm nieħdu pjaċir kultant ngħid sfortunatament ngħajru lil xulxin bi kliem iebes. Fejn hu l-għasel fil-kliem ta' fomna? Malta posta kien, Malta li tnissel għasel bnin. U nistgħu ngħidu li fir-rakkont ta' twelid ta' Ġesu dawn iż-żewġ sibijiet jingħaqdu għaliex l-Iskrittura stess tgħid li fit-twelid tal-iben ta' Alla bħal għasel ta' ħlewwa u ta' ħniena issawwab fuq id-dinja fil-qalb tagħna il-bnedmin bħal dik in-nida li fuq il-pjanti u s-siġar tagħna tgħidilna li għad hemm it-tama, li għad hemm il-ħajja. Jiena nawgura lil kull wieħed waħda minna miliet ħieni. Nixtieq nirringrazzja lil kull min jipprova jippromuovi b'kull mod il-kultura ta' akkoljenza tagħna, il-kultura tal-ħlewwa. Wara kollox Dunkarm meta ħaseb f'Malta hekk sejħilha din l-art ħelwa, l-omm li tatna isimha. Jalla dan il-miliet aħna jkollna il-qalb tagħna miftuħa biex nilqgħu l-xulxin u għal xulxin it-tislima ħelwa tal-miliet tkun ukoll impenn biex nużaw kliem ħelu sabiħ għal xulxin. Mill-qalb nagħtikom il-barka pastorali tiegħi u nawguralkom minn issa mhux biss miliet ħieni imma sena ġdida mimlija risq u barka.